Mablina nixtieq l-wara dan kollu. Jiena li ddedikajt ruħi għal Kristu, nixtieq naraħ. Jiena biżejjed għalija kollu daqsxejn ta' daħla, entrance. Fil-bibek ta' sema noqgħod imkwiet biżejjed għalija. Din hija x-xewqa li fadallu l-Isqof Walter Michael Ebejjer wara 60 sena ħidma missjonarja l-Brażil. Fl-aħħar 40 sena huwa serva bħala isqof qabel 10 snin ilu rtira bleta. Imwieled ħad-dingli fl-1929, Monsinjur Ebejjer jiġiħul kittieb Francis Ebejjer huwa membru tal-Ordni tad-Dominikani. Jgħid li dejjem xtaq imur il-missjoni, anke għaliex f'Malta kien jara ħafna saċerdoti. Jiena rrid imur f'post fejn ma nisibx qasmin oħra. Jistqar li malli wasal il-Brażil ħaxo kbir bil-lingwa u bil-kobor tal-pajjiż. Kien jaqdi l-missjoni tiegħu jiċċelebra l-quddiesa, iqarar u jippritka billi jivvjaġġa b'debba distanzi twal ħafna. U torqod fejn issib, għan ċinistra mbija tuda hekk. Ħajja primitiva maximum. You cannot imagine anything more primitive than that. Maż-żmien intbagħat fin-nofsinhar tal-Brażil fejn kien hemm ħafna barranin fosthom Ġermaniżi, Pollakki u Ukreni. Xogħol tal-biża' biex ngħidlek qammit b'1200 tarbija f'sena. Parroċċa waħda. Ikollok il-kapelli, u tmur kull xahar paqpaq, tqarar, tippritka, tadorganizzar. Il-ħin kollu. Fl-1977 ġie konsagrat isqof u ingħata t-tmexxija tad-djoċesi ġdida u nieħu da Vitorja fl-istat ta' Paraná. Id-djoċesi kienet 26 darba id-daqs ta' Malta. Kella knejjes iżda mingħajr saċerdoti, batulu 18 saċerdot, bl-isqof jgħid li huwa stess kien jagħmel ix-xogħol ta' kappillan. Jiena jgħidilli kien ikun ngħid li ta' satisfazzju vera meta irrinexxieli nagħmel jiffunzjona s-seminarju maġġur. We started from scratch, minn zero. U l-ieħor il-fatt li ħallejt il-djoċesi financially viable. Issa li war tirat staqsejtu jitħajjax jirritorna fart twelidu. Laqqat noħloma, jien meta taqt minn hawn, ħobb il-Malta, nitlob kuljum. Kuljum tlabt għal-Malta, għal-pajjiż, għal-Knisja tal-pajjiż u għad-Dominikani. Kull qatt-sorijiet Dominikani, kuljum. Il-bieraħ, il-lum, kuljum dejjem. Imma jiena bnidna naħarġ il-qudiem. Issa qed naħarġ il-qudiem fejn huwa? La seconda patria. Jittama il-Malta tibqa' toss il-fidi u l-valuri biex fi kliemu il-Maltin ma jiddispjaċihomx meta jkun tard wisq għaliex mhuwiex faċli li treġġa' lura s-sitwazzjoni morali ta' pajjiż.